Bosta drawiet u tradizzjonijiet li għaddew mis-serjietna fidejna huma wirtuhom mill-isqallin. Ninsab propju hawnhekk f'Modica fejn il-popolazzjoni tot ftit aktar minn 50,000 ruħ. Modica huwa il-post li għandu rabta speċjali ma' Malta. Inti u ddur u tippassiġġa mat-toroq dojoq ta' Modica fi Sqallija tisħajlek b'qgħid f'Malta. Dlong tintebaħ kemm Modica u Malta għandhom ħafna minn xulxin. Biżżejjed tħares lejn l-arkitettura barokka tal-binjiet imponenti li jdawru din il-belt. L-istoriku Ray Bondin li ta' spiss ikun f'din il-belt fi Sqallija spjega magħna kemm l-istorja ta' Modica u ta' Malta għandha rabta b'saħħitha. Spjega kif il-familja Grimaldi li fi żmien il-Kavallieri kienet ferm b'saħħitha f'Malta ħallit il-marka tagħha wkoll f'Modica. Fil-fatt hawn 7 palazzi li huma tal-familja Grimaldi. Fosthom wieħed l-iktar ċentrali li huwa l-Palazzo Vassallo Grimaldi, għalkemm fuq tabella ta' Grimaldi però fir-realtà dak Vassallo Grimaldi. Vassallo kienet familja bejn Maltin u Palermitani u kellhom ukoll ħafna kuntatti hawnhekk. Aħna nduru Modica miegħu, Bondin spjega wkoll kif din il-belt hi magħrufa ċ-ċikkulata u sa minn żmien il-Kavallieri f'Malta dan il-prodott ħelu jaxxi kien infittex. U l-kuntatti ma' Malta, speċjalment fi żmien tal-Kavallieri, kien qawwi ħafna. Kien hawn ħafna minnhom li kienu Kavallieri ta' Malta u kien hemm kuntatt u moviment bejn Malta u hawnhekk. L-ikel ta' Modica wkoll marbut ma' dak ta' Malta. Apparti l-priżet u l-ġobnijiet li wieħed m'għandux jitlef milli jduq f'kull rokna ta' Sqallija ma joqsux platti bħal brodu li fil-ġran iċ-ċitwin iżommuk sħun. Intant, waqt li konna Modica, il-maħna banda d-doq. F'atmosfera ta' festa stajna nammiraw kif dawn it-tradizzjonijiet Sqallin baqgħu jissetqu wkoll f'pajjiżna.